Dak li qed jaspira li fi ftit jiem oħra jkun il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha, id-Deputat Mexxej Laburista u Deputat Prim Ministru Chris Fearn ma rridx jiddiżassoċja ruħu mill-politika ta' mibeda li Joseph Muscat ilu jmexxi biha lil Partit Laburista għal dawn l-aħħar 11-il sena. Għax fil-waqt li sa mill-ewwel jiem tiegħu fit-tmexxija Laburista Muscat kien iħobb idoq diski differenti skont l-udjenza li kien ikollu qudiemu, fl-aħħar mill-aħħar kien juri xi jsarraf verament b'dikjarazzjonijiet li l-għadu tiegħu u l-Partit Nazzjonalista. Nistgħu nagħtuh sinjal illi ħad ispiċċa l-politika tal-aħmar u tal-blu. L-għadu tagħna mhux hawn l-għadu tagħna huwa l-Partit Nazzjonalista. U fil-ġlieda għal leadership, Chris Fearn jidher li qed juża l-istess sistema. Fil-waqt li qudiem il-hardcore Laburista fuq kollox minn fejn se jieħu l-vot fil-11 ta' Jannar, iddikjara kummenti ta' mibeda fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. Jiena għedtilkom u ħanerġa' ngħidilkom sakemm indum ħajjin ma jerġgħux jitilgħu in-nazzjonalisti fil-gvern. Iktbuha u ruili. U meta xi darba joħodni l-mulej, iktbu ili fuq il-qabar tiegħi sakemm dam ħaj ma telgħux in-nazzjonalisti jekk irrid jien. Issa qed iħossu skomdu ferm qudiem il-medja fejn suppost jippreżenta ruħu bħala l-bniedem tal-poplu kollu. Fil-fatt, il-ġurnalisti preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet ippressaw lil Fearn dwar il-kliem estremament diviżiv li l-issen taħt it-tinda u f'attivitajiet fost il-laburisti. Iżda bħalma kien iħobb jagħmel Muscat, hawn Fearn ipprova jdawwar kliemu kif jaqbillu fiċ-ċirkostanzi. L-ewwel ipprova jgħid li hu bħal speċi kienet jiċċajta. Mela dakka l-Ingliżi jgħidu la tongue in cheek meta nkun qed tgħid kommenti bħal dawn. U fl-istess nifs jgħid waħda mill-ewwel prijoritajiet ta' Prim Ministru ġdid għandha tkun li iva naqdu lill-pajjiż, indirizzaw il-veġat tas-soċjetà tagħna. Kienu diversi ġurnalisti preżenti li jeżiġew risposta ċara jew apoloġija mid-Deputat Prim Ministru, iżda mitlub jispjega kliemu u għażel li jdawwar wiċċu u jinjora il-mistoqsijiet tagħna. Kien ċar ħafna għattu darba darbtejn tlieta erba. Kien kif qal il-kollega tiegħi diskors diviżiv ħafna. Ġifieri kif tista' illum tiġi hawnhekk qudiemna u tgħidilna li mhux diviżiv. Għada pitada fi żmien inqas ġimgħa. Inti tista' tkun mexxej tal-pajjiż kollu. Kif tista' tmur qudiem il-poplu kollu, inkluż in-nazzjonalisti, u tgħid li inti tħossok komdu li inti Prim Ministru tagħhom meta inti ftit tal-ġranet qabel darba darbtejn tlieta erba' għadt li inti in-nazzjonalisti ma tixtarhom fil-gvern f'Omrok. Jiena nerġa' nirrepeti illi jekk jiena nagħta l-fiduċja li nkun Prim Ministru, l-ewwel xogħol tiegħi ħad tkun illi nara li l-weġġett tas-soċjetà nindirizzhom billi ninkludi l-kulħadd fid-diskussjonijiet li għandna bżonn anke b'mod strutturat. Għalfejn ħassejt li kellek tajda il-diskors. Julian. Chris Fearn kien mistoqsi wkoll u x'se jkun qed jieħu pariri mingħand Muscat f'każ li jkun is-suċċessur tiegħu u anke wara li l-mexxej Laburista għadu kif ġie premjat bħala l-aktar politiku korrott fid-dinja għall-2019. Iżda anke hawn Fearn rid jibqa' b'siq waħda f'kull naħa, tant li injora wkoll din il-mistoqsija, aktarx biex la jiġġieled mal-partitarji ta' Muscat u lanqas ma' dawk li jridu tindifa tajba fil-Labour. Fearn kien xott ukoll meta mistoqsi dwar ir-rigali lussużi li Muscat irċieva mingħand l-imprenditur Jorgen Fenech, iżda mill-banda l-oħra għamel eloġu sħiħ lill-kabinett magħżul minn Muscat. Ngħid minn ebda problema li kien l-aqwa kabinett li qatra dan il-pajjiż. Fearn kien qed jirreferi għal kabinett li ra lil Manuel Mallija jirriżenja minħabba sparatura mix-xufir tiegħu, lil Michael Falzon jirriżenja dwar l-iskandlu ta' Strada Zecca, lil Konrad Mizzi mneżżam il-portafol tiegħu għalkemm miżmum xorta fil-kabinett, lil Godfrey Farrugia jitneħħa minn Ministru tas-Saħħa minħabba tinda u fl-aħħar jiem lil Konrad Mizzi jirriżenja bla raġuni, li Chief of Staff tal-Prim Ministru jirriżenja wkoll skontu bla raġuni u l-autosospensjoni ta' Chris Cardona wara l-allegat attentat ta' frame-up fuqu dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. U dan kollu fost id-diversi reshuffles ordnati minn Muscat.